Is-seklu 20 kien iż-żmien fejn f'Malta kien hemm distakk bejn il-kleru u l-poplu. Iżda ma nistgħux ngħidu l-istess għal saċerdot partikolari, illi dan warrab kollox u bena relazzjoni ma' grupp ta' żgħażagħ. Fost dawn iż-żgħażagħ kien hemm Eugenio Borg, iż-żagħżugħ illi kellu jsir l-ewwel Superjur Ġenerali tal-Mużew. Don George darba kien qal, bejni u bejn ġeġe hemm misteru. Issa x'kien dak il-misteru? Huwa s-soċu l-aktar għal-qalb Don George. Qatt ma qata qalbu u dejjem kellu sens ta' apostolat. Ġifieri din xi ħaġa ġo fih kienet tixere ġo fih. Iżda minn fejn beda kollox? Min kien Eugenio Borg? Eugenio Borg kien ġej minn familja dak li ngħidula tal-borgesija. Missieru kellu xogħol tal-iskola, kien jiżen l-affarijiet fid-dwana. Missieru kien jismu Salvatore u ommu kien jisimha Carmela. Eugenio Borg twilet l-Isla attwalment. Fil-24 ta' Lulju 1886. Allura jiġi 6 snin wara li twilet Don George. U l-ewwel 8 snin ta' ħajtu għad tagħhom l-Isla. Tammet fl-istess ġurnata ta' twelid fil-parroċċa ta' Marija Bambina fl-Isla. Fil-Mamudija ingħata wkoll l-ismijiet ta' Romeo u Giuseppe lil Eugenio fil-qosor bdew isejħulu ġeġe. Però ta' żgħir ġew joqogħdu il-ħamrun. U id-dar tiegħu kienet tiġi mhux il-bot ħafna mid-dar ta' Don George għaliex kienu jisom qudiem xulxin. Ftit nafu dwar it-tfulija ta' Eugenio Borg u kien isemmi biss illi meta kien tifel kien għamel ħbieb ma' Bertu u ma' Carmela illi kienu jiġu ħut Don George. Eugenio Borg jgħid illi ma' Don George ma kien jilgħab għad 6 snin ikbar minnu. Is-snin gerbu u Eugenio Borg beda jikber. Matul iż-żmien Eugenio Borg trabba f'ambjent sod u b'saħħtu illi beda jiffurmalu il-karattru tiegħu. Ġeġa kien sinċir ħafna, kien tispikka ħafna fih ukoll l-onestà. B'mod speċjali mbagħad ukoll kellu wkoll il-ġentilezza. Kellu karattru pjuttost ħelu, pjuttost umli, u kien bniedem ta' ċertu paċenzja. Din tidher l-iktar hekk fl-istorja meta kien għadu xi ftit żgħir, meta kien hemm ħuħa kille, kien ħadlu rota. Din ir-rota kienet għal qalbu ħafna. Rota ma kienx biss ġifieri servih biex jieħu pjaċir biha, ma kien imur jagħmel il-qadi tiegħu. Meta dan ħuħa kille ħadlu rota kellu xi accident kissirielu. Meta jidħol id-dar isib l-ommu ovvjament inkwetata, ħuħ fis-sakkar f'kamartu għax qal min jaf x'ġej għalija. Imma meta ommu qatlu lil Eugenio Borg bil-biċċa xogħol tar-rota li kienet ħanilu hekk tfarket. Eugenio Borg saqsa lil ommu speċi qalla hija xi ġralu jew ġralu xi ħaġa weġġa u proprju tgħidlu li isma' ma ġralu xejn qalla dak l-aqwa. Dan il-karattru tiegħu der ukoll ċar fuq il-post tax-xogħol. Eugenio Borg kien jaħdem fit-Tarsin ta' Malta. Daħal bħala apprentist u x-xogħol tiegħu kien ta' pattern maker, jew bil-Malti modellatur. Kien ħaddiem eżemplari, kien preċiż ħafna fit-twettiq ta' dmiriet tiegħu bħala ħaddiem. U kien jinfluwenza ħafna lil ħaddiema ta' fuq ix-xogħol. Tant kien jinfluwenzhom li fil-ħanut tiegħu qatt ma kont tisma' dawwa jew xi kelma ħażina. U kien jgħidulhom xi kelma wkoll għal-ġid u xejn jekk kien ikun jiġi xi ħadd biex jipprova jkellmu waqt ix-xogħol, kien jgħidlu mhux bħalissa, għax bħalissa ħin ix-xogħol. Hija fil-break. U tant kienu jirrispettaw li kienu jgħidulu l-qaddis. Ma kienx jgħidu biex jaddu żmien bih. Speċi ta' ara wasal qaddis jista' hemm qaddis. Le, mhux dak il-mod. Kienu jgħiduha ġifieri kienu ħanejdu hekk they're limited, jiġifieri il-qaddis. Wara lil kulħadd li tista' tgħix qaddis, tista' tgħix tajjeb, manka qalb l-inġenji, qalb l-storbi tal-inġenji kif ukoll bil-boiler suit. Wara x-xogħol ħafna drabi u sħabu kun jiltaqgħu għal kumpanija ta' xulxin.
Iżda darba waħda din il-laqgħa tagħhom kellha tieħu xejra ftit differenti mis-soltu. Dana kien ħabta tal-1905-1906, allura Eugenio Borg kellu madwar 20 sena, kien ikun maż-żgħażagħ tal-Ħamrun jilagħbu l-futbol, se jilagħbu l-futbol mhux futbol kif nifaħħilhom ballun taċ-ċaruta kellhom. Eugenio Borg kien il-leader tagħhom, donnu kien dak li jispirhom meta jiltaqgħu. U Don George kien jarhom. Don George kien għadhom ma sarx qassis. Don George kien qiegħed fl-aħħar sena tiegħu tas-seminarju. Meta kien seminarista, kien iħobb jirrakkonta li meta kien żgħir u kien sejjer lura d-dar mill-liċeo, darba ltaqa' ma' Don Ercole Monpalaw. U dan kien qallu: Preka, int qed tikber, issir qassis, u n-nies li jirrispettaw l-Alla jidħlu fil-ħbiberija tiegħek u int fil-ħbiberija tagħhom. Int issib xortik permezz tagħhom u huma jsibu xortihom permezz tiegħek. Iż-żgħażagħ tal-għalqa tal-Uċtu ma kellhomx idea illi huma kellhom ikunu dawk illi jwettqu s-sejħa illi kellu Don George. Darba fost l-oħrajn jiġi taż-żagħżugħ George Preka u jistabbilixxi kuntatt ma' daw iż-żgħażagħ. Għalilhom tuni biċċa sigarett. Milli għandkom indunaw iż-żgħażagħ li mhux is-sigarett trid jaqbad parlata magħhom. U bda jkellimhom u tant ħadu gost daw iż-żgħażagħ. Għallulu erġejja. U Don George għamel il-kuraġġ u bda jmur. U jmur sikwit. U jkellimhom fuq affarijiet spiritwali u dawn tgħin x'kemm jieħdu gost. Kien hemm drabi fejn lil Don George ma ridux jisimgħuh. Kien hemm drabi fejn għamlulu xi ċajta jew anke wadbulu s-sigaretti. Don George kien iqum bil-wieqfa, ifarfar is-suttana malajr, jaqbad il-kappell u jmur lura d-dar. Iżda l-għada kien jerġa' jmur ħdejhom. U ma nġibdu mal-ewwel leħ. Fosthom ovvjament Eugenio Borg. Nġibdu leħ għal-mod għall-istil tiegħu, nġibdu leħ anke minħabba l-erf li kien ħireġ minnu. Aktar ma beda jgħaddi żmien, aktar Eugenio Borg flimkien ma' sħabu bdew jinteressaw ruhom f'dak li kien jgħid Don George. U fihom bdiet issir bidla. Bla ma jafu, kienu qegħdin iwettqu l-ħolma ta' Don George. Ħolma li kienet għadha biss ħsieb. F'kull żagħżugħ Don George kien jinnota kwalitajiet differenti biex bekk jara fuq min jista' jibni b'mod sod. Don George kien ra xi ħaġa żgur f'Eugenio Borg sa mill-bidu. Għaliex kif għażel lilu fost l-ewwel żgħażagħ li ntaqa' magħhom. B'xi mod tra fih forsi sens ta' tmexxija, ta' leadership. U kellu leadership għax mir-rakkonti li rakkontaw tal-ewwel żminijiet tas-soċjetà fil-bidu tas-seklu 20, il-grupp ta' ħbieb ishom kienu jirreferu lejh. U kienu illi warbu għalih biex jibda jiffurmah ukoll bħala il-mexxej ta' dan il-grupp. Kien għalhekk illi Don George beda jistiednu biex nhar ta' Ħadd imorru passiġġata flimkien. Dawn kienu jkunu laqgħat personali ta' bejniethom. Kien jieħdu lejn Santa Venera, il-ewwel darba qallu nixtieq li tixtri Bibbja, iġġib xi ħaġa tal-ikel, biċċa ħobs, basla, fl-ixkun imbit, affarijiet oħra. Qallu u l-ewwel noqogħdu nistudjaw ftit fuq il-Bibbja, qallu mbagħad noqogħdu niklu xi ħaġa flimkien. Don George ra f'Eugenio Borg dina disponibilità illi lest jgħinu propju biex tiġi mwettqa din il-ħolma. Ħolma li kif qed ngħidu ma kienx faċli f'dak iż-żmien fejn il-Bibbja ma kienx tkun f'idejn in-nies. Imma hekk ra din il-ħeġġa f'dan iż-żagħżugħ ra dina l-impenn għaret li jekk jidħol għall-biċċa xogħol ħajjagħmilha tajba u naħseb dik laqtitu l Don George biex propju hekk għażel il-ġeġe biex anke wkoll ikun dik il-blata illi fuqha jibda s-soċjetà. Ġara illi Don George għal-ħabta ta' Novembru marat u kien kważi se jmut. Iżda Don George fieq u nhar 22 ta' Diċembru tal-1906 fil-Konkatedral ta' San Ġwan ġie ordnat saċerdot. Meta żgħażagħ ma baqgħux jarawh barra, bdew jaħsbu illi issa Don George kien nesihom u ma kienx se jfittixhom aktar. Eugenio Borg, meta raw li ma ġiex iżjed qal jiena ħattalija li ma ġiex iżjed aqas għal qudiesa solenni tiegħu ma kien mar. U żgħażagħ bdew jgħidu bejniethom issa tlifnieh.
Għadun George wara illi ħalqu d-disa għamel madwar xahar id-dar, imur għaddes kmini, imur id-dar u ma joħroġ. Jitla fil-kamra ta' fuq il-bejt u jimmedita. U hemmhekk forsi kellu l-ispirazzjoni biex juqaf il-mużew. Eugenio Borg beda iberren f'moħħu għal jekk jgħal nerġa' naraħ forsi l-Don George taf x'namlu għal qegħdin ix-xitwa nipprova nikri kamra jew nkella nbinu kamra falqa ħalli jibda jlaqan hemmhekk. Iżda ġara illi Don George ukoll kellu l-istess ħsieb u sa dan it-tant laħaq sab dar. U dina krija fin-numru 6 triq Fraddigu illi tiġi qudiem il-Knisja ta' San Gaetano, mhux il-bogħod ħafna, bin-numru 6. Kien is-7 ta' Marzu tal-1907 meta fetħu dan il-post l-ewwel darba. Don George kien jiġbor lil dawn iż-żgħażagħ jitolbu ftit flimkien u mbagħad kien joqgħod jallimhom. Ma' Eugenio Borg, għax Eugenio Borg dejjem kien qed jitfa' għajnejh fuq Don George, kien ħallih wara u joqogħdu jitkellmu bejniethom. X'kienu jgħidu qatt ma nafux. Imma xi ħaġa kienu jgħidu biex Eugenio Borg u Don George ikunu dejjem iżjed intimi ma' xulxin. U l-intimità tagħhom kienet żgur intimità qaddisa. Don George ikellmu fuq affarijiet spiritwali, Don George ikellmu fuq kif jistgħu jagħmlu ċertu affarijiet. U Eugenio Borg mill-ewwel ħada illi hu kellu jkun il-katekist ħalli mur jgħallem l-ewwel hemm ukoll. Eugenio Borg inġibet għal dan il-konċett u pjuttost daħal b'entużjażmu kbir. Palih is-soċjetà tal-mużew kienet kollox. Kienet dik li mlietlu ħajtu, li ferħitu. Tant kien entużjażmat li fil-bidu tas-soċjetà kien jgħidilna li laqas biss kien jorqod. Li donnu qatt ma kienet tejjih, jaħdem kemm jaħdem, donnu qatt ma kien jgħejja. Kemm kienet timlilu qalbu b'kuntentizza. Tant kien qed jara l-affarijiet li jista' jagħmel il-possibbiltajiet li kien jiftaħ it-tieqa ħafna drabi flaxija fis-sajf jara dak il-kwiekeb kollha hemm fis-sema u jgħidilna kien iħoss qisu nar kbir ġo qalbu, in-nar tal-ħeġġa. Kif ta' ħajtu kollha għas-soċjetà. Wara l-entużjażmu, ovvjament inti irid ikun hemm ċertu kontinwità. Allora nista' ngħidu li x-xogħol il-kbir sar mhux biss fil-bidu, imma sar ukoll f'dawk is-snin formattivi. Kien importanti li f'dawk is-snin tal-bidu speċjalment is-soċjetà tal-mużew tistabbilixxi il-karattru tagħha, tieħu tagħmel qisu pattern. Dan il-pattern beda jingħata bil-mod u fil-fatt l-ewwel ma bdew kien billi lill-grupp taw isem. ċertu wieħed Salvo Muscat issuġġerixxa li jsemmuh mużew. Meta kulħadd qabel, iż-żgħażagħ qollew fuq spallejhom u kiteb dan l-isem b'10 ta' rummina. Għal Don George imbagħad din kellha tifsir aktar profonda. Meta mar id-dar ħaseb f'dawk il-kelmiet bil-Latin, sentenza bil-Latin, Magister utinam sequatur Evangelium Universus Mundus. Dik il-kelma donna tellet fil-wiċċ xi ħaġa li Don George kellu f'qalbu. Ix-xewqa ta' dik it-talba mallem u li kieku d-dinja kollha timxi wara l-Vanġelu. Għal dak iż-żmien id-dinja għal Don George u għaż-żgħażagħ tal-bidu kienet il-Ħamrun. Ma bad kellha ssir Malta u kellha ssir Għawdex ukoll u barra minn Malta. Eugenio Borg ma qatx lura milli jagħti s-sem tiegħu u kien ta' kuljum jistieden żgħażagħ ġodda biex jingħaqdu f'dan il-grupp. B'hekk dan il-grupp kompla jikber u jiżdied. Għal-bidu fil-grupp seta' jidħol kulħadd. Imma Don George imbagħad meta bdew ġejjin ħafna, rrid jagħmel xi ħaġa biex juri li dan huwa grupp differenti. Rrid jibni fuqhom, allura ma tistax tibni fuq dak illi mhuwiex sod. Rrid jagħtihom ċertu linji. Għallhom millum il-qoddim ma rridx iżjed miż-żewġin. Kien hemm min kien miżewweġ kellu jitlaq. Eugenio Borg inċerta wieħed li ma kienx jiżewweġ u kien jaf Don George jiġifieri bih naturalment, kellhom jibqgħu fintur biss. Daħlilhom ukoll ir-regolament tat-tipjib illi ma tistax tpejjeb. Ir-reazzjoni ta' Eugenio Borg kienet għax Eugenio Borg kien fumatur prim.
U kien jgħid li ġili pejjebt anke mit-sigaret kuljum jien. Eugenio Borg mill-ewwel qabad is-sigaretti li kellu u ramihom. Dawn is-soċi kienu restu jagħmluhom. Mhux biss Eugenio Borg imma anki is-soċi l-oħrajn. Imma dik imbagħad derrietom f'ċertu dixxiplina li kapaċi jżommu fuq infushom. Issa li Dun George stabbilixxa xi regolamenti, Eugenio Borg talab il-permess ta' Dun George biex jiftaħ ċentri ġodda. U kien għalhekk illi bl-approvazzjoni ta' Dun George, ġeġe beda jdur lawnu lem, jgħallem lin-nies u jiftaħ iċ-ċentri. Kellu karattru sod ħafna. U sfida kien jidħlilha. Imur fraħal fejn ħadd għadu ma jaf bih. U kien imur u jiftaħ mużew u jiġbor tfal u jistieden żgħażagħ. Bormla infataħ xi 10 xhur wara illi Dun George fetaħ l-ewwel dar illi kienet fis-7 ta' Marzu tal-1907. Minn hemmhekk imbagħad waqaf pereżempju mar jiftaħ il-Mużew tal-Furjana. Il-Mużew tal-Furjana wkoll infetaħ kmieni. Jien naħseb biex tagħmel xi ħaġa bħal din irid ikollok karattru sod. Dan kien jagħmlu b'sagrifiċċju kbir għalih innifsu. Iżda mhux kulħadd kien japprezza dak li kien qiegħed jagħmel Eugenio Borg għaliex sentejn wara l-bidu tal-mużew, is-soċjetà kellha tgħaddi minn mewġ kbir illi kważi wassal għall-eluq permanenti ta' dawn iċ-ċentri. Dun George dam ħafna biex is-soċjetà tiegħu tiġi approvata mill-Knisja. Dawk iż-żminijiet fil-bidu tas-seklu 20, ġifieri biex niftehmu. Kien hemm distakk kbir bejn il-kleru u l-poplu, speċjalment f'Malta. Kien hemm isu distakk soċjali maqtuwejn ħafna. U kienet ħaġa rari li Assis jidħol ħanejdu hekk fi ħbiberija dan it-tip ma' grupp ta' żgħażagħ. Xi jiġifieri l-lajċi joqogħdu jitgħallmu t-teoloġija, l-lajċi illi jgħallmu lin-nies, jgħallmu l-tfal forsi tgħaddi, imma jgħallmu wkoll il-kbar. Dun George l-iskop tiegħu kien li jgħallem il-lajċi ħalli l-lajċi jgħallmu lill-lajċi oħrajn. Is-soċjetà ovvjament kellha żminijiet diffiċli u Il-Vikarju Ġenerali bata l-isqof naturalment, l-isqof Petru Paċi għallu biex jgħidlu ħalli jiġi ħalli għalaq il-mużewijiet. Dun George qabad u għalaq kollox. imma fuq l-insistenza ta' ħafna kappellani li kienu tkellmu mal-Arċisqof, propju kien hemm ingħalaq biss propju l-Mużew tal-Ħamrun u l-mużewijiet l-oħra kienu għadhom miftuħin. Ovvjament, naħseb l-aktar żmien diffiċli għal Eugenio Borg anke għas-soċjetà kien iż-żmien anke viċin l-1909 fejn bdew jidru ħafna artikli fuq il-gazzetti kontra s-soċjetà u kontra l-membri. U Eugenio Borg flimkien mal-membri l-oħra baqgħu ubbidjenti lejn dak li rid Dun George li kien talabhom biex ma jwieġbu xejn. Saħansitra anke Eugenio Borg jgħid li fuq dan iż-żmien partikolari jgħid li kienu jifirħu u s-soċi meta kienu jiktbu kontrihom. U kważi jgħid li kien jiddispjaċih meta ma baqgħux jiktbu kontrihom. Tidher ħafna din l-attitudni ta' xi ħadd illi la jaf illi din hija xi ħaġa ta' Alla xejn hu ħadd ma ħajwaqqafha. Fl-1914 l-isqof Petru Paċ miet u għalhekk fl-1915 Malta kellha isqof ġdid, l-isqof Mauro Caruana. Lil dan l-isqof waslulu wkoll il-menti u kien għalhekk illi dan l-isqof ħatar inkjesta fuq is-soċjetà tal-mużew. Saret fl-1916. Fil-bidu kien qed jgħid l-isqof Mauro Caruana li jiena din is-soċjetà ma napprova qatt. Però kien l-isqof ukoll Mauro Caruana li mbagħad fit-12 ta' April tal-1932, 25 sena wara li beda l-mużew, approva s-soċjetà billi ħareġ id-digriet tal-erezzjoni kanonika tal-istess soċjetà. Għalhekk, fl-ewwel ta' Mejju tal-1932, Dun George ġabar lis-soċjetà fil-Knisja tal-Ġiżwiti l-Belt biex ifaħħru lil Alla ta' din l-aħbar. Dun George il-Eugenio Borg sabu waħdu u qallu qatt tkun tobsor ġeġe. Qallu li s-soċjetà kellha tasal sawhekk. Għal Dun George u għal-ġeġe din kienet ferħa kbira wara tant snin ta' dbatija. Ferħa illi komplit tressaqhom aktar lejn xulxin fil-ħbiberija u relazzjoni li kellhom. Dun George darba kien qal, bejni u bejn ġeġe hemm misteru. Issa x'kien dak il-misteru? Milli nafu jidher li Eugenio Borg kien sensittiv ħafna għal Dun George, ġifieri
ħafna drabi kien għanejdu għak jimxi skont ix-xewqat ta' Don George. Kien tant jobdi minn Don George, jobdi bajnieħ magħluqa. Jaf li Don George kien eħħa jagħmel xi ħaġa sabiħa għal Alla u rrid ikun ukoll miegħu ħalli fl-istess ħin Kristu jkun magħruf u maħbub iżjed. Issa ovvjament ġeġe kien bniedem bħal oħrajn, jiġifieri nifhmu li kien hemm xi drabi fejn ma qabilx eżatt ma dak li xtaq Don George, imma nemmen żgur li bi spiritu ta' obbedjenza dejjem mexa skont dak li rrid proprju Don George. Tant kien lest li jisma' minnu f'kollox, mhux biss f'dak li huwa spiritwali, ma anke f'dak li huwa materjali, f'dak li jidher minn barra. Illi naħseb hemmhekk ukoll intwera kemm Eugenio Borg kien issa qed iħalli lil Don George imexxih fil-ħajja tiegħu. Però Don George mbagħad darba qal illi jien lil Eugenio Borg sibtu bħal biċċa ġina f'idejja kapaċi naġnu biex jifri għax jagħmel li jrid bih, imma jiffurmah bħala katekist ewlieni ta' dak iż-żmien. Huwa s-soċju l-aktar għal qalb Don George. Ma mex straordinarju Eugenio Borg. Wara kollox kien jgħix fid-dell ta' Don George. Allura Don George kien li jiġbed l-ammirazzjoni u l-attenzjoni tan-nies. Però għamel ħafna. Fil-waqt li Don George Preka kien il-fundatur tal-mużew, huwa kellu bżonn his right man, l-iktar bidem importanti li se jafdalu ħanajdu hekk ix-xogħol ta' tmexxija tas-soċjetà. Kien għalhekk illi Eugenio Borg intgħażel minn Don George biex ikun l-ewwel Superjur Ġenerali tal-mużew. Darba Eugenio Borg qal jiena inbit bħala superjur. Għal kif Don George tfaċċa mill-art bħala fundatur. Naħseb illi intażelu biex intażel Eugenio Borg biex ikun l-ewwel Superjur Ġenerali għaliex Don George ra l-kwalitajiet meħtieġa f'Eugenio Borg biex ikun superjur. U din saret qribe, jiġifieri ma kienx ilu iżjed minn 4-5 snin illi beda l-mużew, meta lilu qallu li jrid jagħmlu Superjur Ġenerali. Eugenio Borg naturalment imħabba l-umiltà tiegħu għax xtaq jaċċetta. Xiġifieri dak kien għadu żgħir ta' Eugenio Borg. Ma kienx bniedem tan-nofs kedda. Jew tas-sieq waħda ġewwa u l-oħra barra. Jew għaljenat b'ħafna affarijiet. Kellu imħabba u dedikazzjoni sħiħa lis-soċjetà. Bħala Superjur Ġenerali fil-bidu tas-soċjetà, kien responsabbli illi jinfetħu oqsma ġodda tal-mużew. M'għandniex ngħidu illi biex jagħmel dan rid jara li jkollu l-membri u illi jiddixxiplinhom. Fil-fatt, da mhux dejjem kienu jieħdu pjaċir bih. Insibu l-każ ta' meta mar jikkoreġi superjur u l-qasam fejn kien qasam illi biex titla' kien hemm taraċ u dan is-superjur ma ħax pjaċir bih u kellu l-inċident li gerbu t-taraċ lil ġeġe. F'dan iż-żmien ukoll irid jara li t-tagħlim isir sew u b'responsabilità. Kif nafu li l-lajċi imorru jgħalmu l-katekiżmu, jgħalmu l-Bibja, kien xi ħaġa daqsxejn tistona dak iż-żmien. U allura rrid jara li isma' jekk qed issir biċċa xogħol, qed issir biċċa xogħol sew ħalli ħadd ma jkollu xi jgħid proprju fuq is-soċjetà. Kellu wkoll l-appoġġ tas-soċi, u speċjali tal-bidu. Għax għalkemm kien għażlu Don George, imma Don George imbagħad trid li wara ftit snin issir elezzjoni biex is-Superjur Ġenerali jingħażel mis-soċi. U bla dubju is-soċi għażlu lilu. Kellu jkunu wkoll illi bl-approvazzjoni ta' Don George bagħtu l-ewwel soċi barra minn Malta. U allura fl-ittra hemm ukoll minn barra l-firma ta' Don George hemm il-firma tiegħu nistgħu ngħidu hu kien l-ewwel Superjur Ġenerali li ukoll beda ipoġġi l-ħolma ta' Don George, il-viżjoni ta' Don George li s-soċjetà tinxteret
Eugenio Borg beda jpoġġiha fil-prattika u Don George kien kuntent ħafna. U naħseb jena dak iż-żmien kien żmien sabiħ u għax inti qed tara s-soċjetà ħirġa minn Malta u tagħmel liġijiet mad-dinja. Apparti minn hekk, iċ-ċentri ġewwa Malta komplew jiżdiedu u bekk żdied ukoll il-kuntatt man-nies. Meta jaraw lil Eugenio Borg, in-nies kienu jersqu lejh. Meta kont taraħ kien iġiblek sens li jrid ikollok rispett lejh u stima, ma fl-istess ħin mhux dak li tinġibet minnu speċi li da, le. Kienu jersqu leħ ta' n-nies u anki s-soċi u kien ikollhom xi diffikultajiet tiegħu għaliex għax kienu jafu li minkejja l-bixra serja tiegħu hekk ta' wiċċ isu gravi, imma kellu qalbu jiġifieri miftuħ ħalli jisma' l-kulħadd, edukat, il-mod kif ikellmek. U anke meta kien jiġi biex jikkorriġi xi ħadd, kien jikkorriġih bliżjed mod ġentili għax veru kien bniedem ġentili. Rrid ngħid hawn li Tju Ġeġe kien bniedem umli ħafna, però umli u kellu sense of humor. Arba dan Don George Preka kien hemm il-laqa li kienet issir soċi nhar l-erba' u wieħed mis-soċi Medio Kallux eżenta ruħu minn din il-laqa għal l-Eugenio Borg biex ma jkunx jista' jmur dik il-laqa ta' nhar l-erba' u Eugenio Borg derlu li għallu jgħidlu taħ il-permess ma jiġix. Meta mbagħad Don George staqsa għaliex ma kienx hemm Medio Kallux u qalulu tgħid xena ta' għamillu l-Eugenio Borg. Tgħid kemm qajjat miegħu u Neħħeħ minn Superjur Ġenerali, għallu minn hemm u mur lura biex jippruvaħ. taħ kollox għad bil-qiegħda jisma' il-laqa bħalli kieku ma kien xejn. Bħalli kieku kien wieħed mill-superjuri bħal oħrajn. Ma mir-reazzjoni ġifieri la supervja, la rabja, la tajjar kollox la għallu mela issa nitlaqlem jiena, m'għamel xejn minn dan. Tantu hekk li flaxija, imbagħad Don George Preka stess mar għandu id-dar fejn kien joqgħod u ġablu kemm il-medalja kif ukoll il-bastun u qallu inti superjur ġenerali. Din l-umiltà tidher fih ukoll f'episodju ieħor. F'dak iż-żmien il-Papa kien jippreżenta midalja bl-isem ta' Pro Ecclesia et Pontifice lil dawk li kienu jagħtu servizz lill-Knisja u lill-Papa. Issa il-Papa sar jaf dak li qed isir u ddeċida li jagħti din il-medalja lil Eugenio Borg. Ġie ppreżentaħilu l-isqof hawnhekk quddiem Don George ukoll quddiem sħabu tal-mużew u xafsa kbira f'qalbu ħass Eugenio Borg meta taw dik il-medalja. Il-medalja aċċetta bħala ubbidjenza lejn l-isqof, iżda nafu li xi żmien wara ma rawdex u rregala lis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu fejn għadha hemm sal-lum. Eugenio Borg kien jgħix mal-familja tiegħu. Iżda ġara li fil-11 ta' Awwissu tal-1930 ommu Carmela ħalliet din id-dinja. Mhux hekk biss, iżda fl-ewwel ta' Novembru tal-istess sena miet ukoll missieru. Wieħed jista' jimmaġina minn xi xadda ġeġe wara l-mewt tal-ġenituri tiegħu illi ġrat fi ftit xhur. Tant ħada bi kbira illi sena wara ġeġe nduna li kien marit bid-dijabete, marda illi waslitu sal-mewt. Kien jinjetta ruħu darbtej kuljum però, jew l-insulina u kien fuq dieta stretta u meta kien għadu d-dar kien ħlif ħaxix tila u ħaxix nizel u ħaxix jikol miskin u dejjem isulu kemm jista' jikol ħobs, dejjem żamm dieta rigoruża. Minkejja l-fatt li dana kellu diabete, però kien imur l-ewwel hemm u jiftaħ ferat tal-mużew u dejjem imur ħafna drabi bil-mixi. Kien imur xorta waħda, għax kien imur
Però mbagħad meta kien jasal, sewwa kien jitlobhom xi affarijiet qed tifhem biex ikun jista' jiekol xi ħaġa jew da kollu għax taf inti jekk ikun mari bit-zokkor kull 3 sigħat kull 4 tieħu xi ħaġa. Però sa kważi l-aħħar ta' ħajtu ftit li xejn biex ngħidu hekk effettwatu. Fuq Malta wasal l-aktar żmien ikraħ illi wieħed jista' jimmaġina. Kienet is-sena 1940 meta Malta ġiet involuta fit-tieni gwerra dinjija. U hu l-papa tiegħi li kien joqgħod għall-Balzan ġie għandna u qal il-mama u l-papa biex immorru noqogħdu għandu biex naħarbu mill-bombi li setgħu jaqgħu viċin lejn Ħamru. Affettwatu wkoll meta id-dar ta' ħuh sfortunatament intlaqtet taħal Balzan u mietet oħtu, oħt Eugenio Borg, fost it-tifrik. Ġeġe ħada tant bniket kbir, għaliex dejjem konna familja maquda u dejjem konna familja li nħossu għal xulxin. Din ma kienx l-unika telfa illi ħass Eugenio Borg. Iżda ftit ta' żmien wara, fuq Malta xiref il-jum illi ħadd ma kien qiegħed jistenna. Il-jum tas-26 ta' Lulju 1962. Il-jum illi fih Dun George Preka ħa l-aħħar nifs ta' ħajtu. Kienet ħajdu hekk traċedja kbira għal Malta, it-telf ta' Dun George Preka. ħafna jiftakru kemm kien ikkommova ruħu meta Dun George kien qed imut u Eugenio Borg ma jaraħ. U Dun George qallu, ġeġe, issa ħallik mill-biki, fik jien imbirek lis-soċjetà kollha. Wara l-mewt ta' Dun George, ġeġe kompla jmexxi s-soċjetà kif kien talbu Dun George. Iżda saħħtu bdiet aktar tmur lura. Imbagħad naturalment il-marda bdiet tieħla l-ġewwa ħafna u hekk. Aħħar 4 snin ta' ħajtu li kien liżjed illi mar l-isptar għax mar l-isptar xi 5 darbiet, darba minnhom kien qiegħed f'koma, meta mar ħasbuh illi sa spiċċa l kollox u fil-fatt minn mar miegħu għallu li l-ners għallu ntom ġibtuħ ta' xej tarta u hekk. U meta beda jħoss ġejja il-mowt fuq u preokkupazzjoni waħda biss kellu Eugenio Borg. Xta' oġġett wieħed li kun jista' forsi jitqarben, ikollu x-xort li jitqarben qabel ma jmut. Sa dik ovvjament ħadd ma seta' jwedielu. Għas kellu sodda fis-sala, kien qiegħed sodda fil-kurutur tal-isptar stess, fis-sala tal-mediċina qabel ma tidħol għas-sala l-kbira u tħanna u sibnieh li qiegħed f'koma. Però wara ftit watanna aħna ġie f'sessieħ. U x'if ġie f'sessieħ, ħadu l-okkażjoni s-superjuri li kienu miegħi. Qalulu trid titqarben. U qalulhom iva. U marru jiġru, sabu lill-patri, qalulu dak ġie f'sessieħ ta' nistgħu nqarbnuh. U ġiew qarbnu. U bat wara li taqarben wara ftit, reġa' ntilef koma. Sfortunatament waħdu miet, waħdu fil-kurutur ta' St. Luke's. Miet fis-sija ta' filgħodu tal-għada kien il-ħadd 12 ta' Marzu. U wara l-offsinar, il-ħadd wara l-offsinar kienu ġabuh fil-pjazza ta' Fraddigu, ħaduh hawnhekk kappella tal-Midalja Merikoluża u l-għada għamlu l-qoddisa tal-funeral. Iż-żmien gerbeb u s-soċjetà tal-mużew komplet tikber. Dan kollu grazzi għal Eugenio Borg illi ħadem id fit ma' Dun George biex tasal fejn hi llum. Is-soċjetà tal-mużew illum ma tgawdi mill-ħajja tiegħu għaliex min jaqra tassew il-ħajja tiegħu. Min jafu, min għadu jafu kif għadni nafu jien. U anke nies oħra li ma jafuhx, żgur li jibqa' edifikanti bil-mod kif Dun George kien kapaċi jażlu bħala l-aħjar membru għal-qalbu. Kien il-modell għas-soċi ta' żmienu u anke ta' warajh. Minkejja li Dun George huwa l-fundatur, imma Dun George baqa' jgħix il-ħajja ta' saċerdot. Allura meta s-soċi iħarsu lejn Dun George jaraw saċerdot. Però f'Eugenio Borg jaraw soċju li jgħix il-ħajja ta' soċju tal-mużew kemm fil-mużew u kemm fuq ix-xogħol. Il-Knisja ma' żmien
bdiet tistudja wkoll il-ħajja tiegħu. Għaliex nistgħu ngħidu hekk illi elu il-30 sena mill-mewt ta' Eugenio Borg, l-Arċisqof Giuseppe Merċiqa ħareġ id-digriet biex tkun tista' jibda il-proċess ġioċesan, jiġifieri hawn Malta, tal-beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni ta' Eugenio Borg. Tajt sens ta' ferħ qabadna. Niftakar ċempil li hija l-Ġiżwita, Anton, wieħed minn, u għalli Carmen, għalli ma taqtax, għalli taf li l-Zju Ġeġe għamlu ħser f'Talla. U allura beda il-proċess li bih Eugenio Borg xi darba jista' jsir venerabbli, beatu u forsi wkoll għaliex li qaddis. Ġeġe, il-bniedem illi mexa fid-del ta' bniedem qaddis. Kien rifless tiegħu fl-imħabba tiegħu lejn Alla u fl-imħabba tiegħu lejn is-soċjetà. Kien jixtieq li jara lil Kristu magħruf u maħbub minn kulħadd, u dan wassal biex Ġeġe wkoll ħadem għall-qdussija tiegħu. Kien ukoll rifless tal-ħolma li Dun George kellu sa fil-bidu tas-seklu 20, ħolma illi saret il-ħajja u l-missjoni ta' Eugenio Borg. Id-dinja għamilnija tagħna. U jiena naħseb li dik is-sentenza ta' Ġeġe flimkien mal-sentenza ta' Dun George mallem li kieku d-dinja kollha timxi wara l-Vanġelu għenet biex il-membri ġo qalbhom ikollhom l-attitudni illi posthom mhux Malta biss imma posthom ukoll barra minn Malta.